Fis-sigħat illi għaddew il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil ħabbar it-twaqqif ta' kummissjoni li se tkun qed tanalizza s-sitwazzjoni finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista. Ħarsa lejn l-ismijiet li nħattru mill-Kap Nazzjonalista wieħed jista' jara illi dawn sa ftit ta' xurilu kienu jmexxu entitajiet governattivi fil-gvern preċedenti Nazzjonalista. Dan juri kemm dawn il-persuni huma u għadhom affiljati mill-qrib mal-Partit Nazzjonalista. Lawrence Zammit fi żmien Gvern Nazzjonalista kien okkupa il-karigi ta' Chairman tal-Korporazzjoni għax-xogħol u taħriġ tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, tal-Air Malta u s-sena l-oħra inħatar Chairman tal-Malta Enterprise. Mark Portelli ta' Gvern Nazzjonalista serva bħala Chairman tal-Awtorità Marittima Maltija, tal-Korporazzjoni tal-Port Ħieles u tat-Transport Malta. Sorsi illi tkellmu ma' One News qalu li l-ħatra ta' Zammit u Portelli fil-Kummissjoni tal-Partit Nazzjonalista turi kemm dawn iż-żewġ persuni huma qrib ħafna tal-Partit Nazzjonalista. Dan ixejjen għal kollox il-kritika li qed jagħmel l-istess Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-Gvern li skontu qed jaħtar membri fuq bordijiet governattivi li huma qrib il-Partit Laburista. Min barra Lawrence Zammit u Mark Portelli, il-Kap Nazzjonalista ħatar lil Raymond Buġeja li ikkontesta il-kariga ta' Kap tal-Partit Nazzjonalista sabiex imexxi din il-Kummissjoni, kif ukoll ħatar lill-eks Ministru Tonio Fenek, lid-Deputat Nazzjonalista Claudio Grek u lil Chris Scicluna.